Il-politika tinħema fil-volontarjat. Dan kien kliem il-Ministru tal-Edukazzjoni u x-xogħol Dolores Cristina f'intervista li saret ilha minn dan l-istazzjon. Dolores Cristina kkontestat l-elezzjoni ġenerali għall-ewwel darba fl-1996 wara 4 snin taħdem bħala President tal-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa. Kienet ukoll attiva bħala President tal-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista u għal ftit xhur servit bħala sindku tal-lokalità ta' Swieqi. Dan sakemm kienet eletta l-ewwel darba fuq l-10 distret fl-1998. Staqsejni għaliex għażlet lill-Partit Nazzjonalista. Il-partit li l-ideoloġija tiegħu kienet l-iktar viċin l-ħsibiet tiegħi u dak li għamilt kollu fiħina. Parti minn hekk, ġifieri iż-żminijiet ta' snin 70 u snin 80 żgur li ma kellhomx wasluni biex nagħżel partit laburista żgur li le. Mill-ewwel darba li saret membru parlamentari sissa, Cristina ħadmet f'numru kbir ta' setturi, fosthom fil-Kumitat Parlamentari għall-Affarijiet Barranin u foqsma bħal kultura, iż-żgħażagħ, l-isport, il-politika soċjali. Dan biex issa tiġġor ir-responsabbiltà ta' Ministru tal-Edukazzjoni u x-xogħol. Fid-dawl ta' żmien kollu li ilha attiva fil-politika, staqsejni li ma kienet dik l-okkażjoni li l-iktar kienet ta' sodisfazzjon għalija. Fil-ħajja politika kollha naħseb li l-okkażjonijiet ta' ferħ tiegħi ma kienx hemm waħda partikolari, imma marbutin dejjem mas-settur tat-tfal. U meta nintaqa' ma' tfal illi sfortunatament kien ikolli noħroġ care order, ordni tal-ħarsin fuqhom, u mbagħad intaqa' magħhom u tarhom ma' familja illi ġabrithom fiħdana u tfal li għaddejjin ħajja kuntenta. Dolores Cristina hija magħrufa wkoll għall-involviment tagħha fil-volontarjat. Ispjegat li l-politika fil-fatt tinħema minn dan is-settur. L-ewwel nett il-volontarjat bla dubju ta' xejn jagħti servizz kbir lil dan il-pajjiż u lis-soċjetà, però nemmen illi il-politika attwalment tibda tinħema fil-volontarjat. Jiena kont inkun bil-qiegħda fil-Parlament u qegħdin niddibattu liġijiet u ngħid imma meta jiena kont għadni fil-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa 20 sena ilu konna diġà qegħdin nitkellmu f'dal affarijiet. Fit-tmiem l-intervista staqsejni wkoll jekk tixtieqx tkompli tkun attiva fil-politika. Il-politika għandha ħafna uċuħ, hemm post għal kulħadd, jiena il-politika inħobba, jiġifieri s-servizz tiegħi lejn il-Partit Nazzjonalista dejjem qiegħed. Gabriel Ellul, Net News.